Ħalluqa mlibbes għal-festa, bandalori kollha lwien, armaru, marċi ma' kullimkien. Il-festa hawn mistennija u l-Knisa Parrokjali mżejna l-patrun tagħha, Sant'Andrija. Ir-rabta bejn il-parroċċja ta' Ħalluqa u l-Katedral tal-Arċidjoċesi ta' Amalfi hija li tnejn iqimu lil Sant'Andrija bħala patrun tagħhom u l-ġemellaġġ ta' fidi, devozzjoni u kult nisrani bejniethom kompla bis-saħħa wkoll tal-fratellanza tas-Santissimu Sagrament li flimkien mal-parroċċja Luqija daħlu għall-ġemellaġġ mal-Katedral ta' Amalfi. Għaliex din il-Katedral ta' Amalfi huwa l-post fejn jinżammu r-relikwju ta' Sant'Andrija, fejn hemm il-kranju ta' Sant'Andrija, u r-rabta hija rabta spiritwali fejn il-parroċċji tagħna qegħdin jingħaqdu b'ġemellaġġ fejn aħna qegħdin nwedu lil xulxin li mhux biss nagħmlu żjajjar lil xulxin imma fuq kollox mill-lat spiritwali li nakkumpanjaw lil xulxin bit-talb. Wara li s-sena l-oħra f'Amalfi ġie ffirmat l-ewwel parti ta' dan il-ġemellaġġ, din is-sena kompla jiġi siġillat bi żjara f'Ħalluqa mill-kappillan tal-Parroċċja Katedrali ta' Amalfi Don Antonio Porpora.